Kollox jinsab lest biex nhar l-erba' fil-Parlament Ewropew ta' Strasburgu jsir id-dibattitu tant mistenni dwar l-iskema tal-beħ taċ-ċittadinanza Maltija u l-għada il-ħamis jittieħed il-vot fuq riżoluzzjoni. Kif spjega ma' dan l-istazzjon il-kap tad-delegazzjoni Maltija fil-Partit Popolari Ewropew David Casa, dan id-dibattitu ġie msejjaħ wara li l-Ewroparlamentari indunaw x'qed jipproponi il-Gvern Malti. Id-dibattitu jitratta ċittadinanza Ewropea, però ovvjament sar minħabba l-iskema ħażina, minħabba l-iskema li umiljat sfortunatament il-pajjiżna, u allura il-Parlament Ewropew iddeċida illi minħabba l-urġenza minħabba wkoll il-gravità tas-sitwazzjoni f'Malta ħass ħtieġa illi jagħmel dan id-dibattitu b'mod malajr, immedjat. L-Ewroparlamentari Roberta Metsola spjegat li kien il-Partit Popolari Ewropew li għamel numru ta' mistoqsijiet li waslu biex se jsir dan id-dibattitu. Din id-diskussjoni hija riżultat ta' domanda li tqajmet mill-Partit Popolari Ewropew, jiġifieri il-Partit tagħna li l-Partit Nazzjonalista jagħmel parti minnu, u flimkien mal-Partit Popolari Ewropew ingħaqdu partiti oħra inkluż il-Partit tas-Soċjalisti li aċċettaw li dan id-dibattitu isir. Id-dibattitu qed jingħata importanza kbira mill-MEPs ta' bosta pajjiżi u minn gruppi politiċi differenti u dan minkejja li l-Parlament Ewropew m'għandux id-dritt legali li jwaqqaf il-Gvern ta' Joseph Muscat milli jkompli jinsisti li jbieħ iċ-ċittadinanza Ewropea. Għalkemm il-kunċett ta' ċittadinanza u min jagħti jew min jieħu iċ-ċittadinanza hija deċiżjoni tal-Istat membru, aħna maħniex qed niddibattu dak il-punt li qed niddibattu huwa l-impatt ta' deċiżjoni bħal dik li qed jieħu il-Gvern Laburista fuq iż-żona Euro, fuq iż-żona Schengen u fuq l-Unjoni Ewropea. David Casa qalilna li qed jistenna li l-Ewroparlamentari Laburisti jiddefendu l-interessi tal-poplu Malti u Awċi kollu. Jiena naħseb li l-pożizzjoni tad-deputati Laburisti fil-Parlament Ewropew għandha tkun li jagħtuna appoġġ għaliex hawnhekk aħna rridu niddefendu l-interessi ta' pajjiżna, illi nneħħu l-umiljazzjoni li ntefat fuq Malta, li aħna l-identità tagħna ngħidu lill-Ewropej kollha u li mhix għall-beħ bis-soldi. Jiena naħseb li għandhom ikunu fuq in-naħa tagħna. Però x'qed jistaqsu l-Ewroparlamentari kollha? Tgħidilna eżatt l-MEP Roberta Metsola. Naħseb qatt irrid niltaqa' ma' membru tal-Parlament ieħor minn pajjiż ieħor li ma jistaqsinix dwar din l-iskema u il-mistoqsija tiġi minn kull partit għaliex kulħadd il-mistoqsija jgħid imma kieku din kellha ssir fil-pajjiż tiegħi, kieku jiena kif nirreaġixxi u kull membru tal-Parlament Ewropew li jiena tkellimt miegħu kien jgħid li kien jirreaġixxi ħażin. Matul il-ġimgħa li għaddiet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ltaqat ma' rappreżentanti tal-imsieħba soċjali fl-MCESD, laqat li matulhom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil spjega raġunijiet għalfejn l-Oppożizzjoni qiegħda toġġezzjona li tinbih iċ-ċittadinanza Maltija.